Nimmaġnaw ftit. Kiku nibdew issa din is-sekonda. Namlu moment ta' silenzju għal kull persuna li mietet bil-COVID-19 f'pajjiżna. Kiku nagħtu lil kull persuna is-60 sekonda li tradizzjonalment nagħtu bħala turija ta' rispett, kiku dan il-pajjiż jaqa' fis-silenzju. Jieqaf għal kważi 4 sigħat. Tieqaf il-ħajja maġla ta' kuljum għal 4 sigħat sħaħ. Immaġinaw ftit. Sallum is-sibt 16 ta' Jannar mietu 238 persuna bil-COVID-19. Fi 17 ta' Novembru li għadda in-numru tal-vitmi kien 100 għax dakinhar poġġejna mit-siġġu vojt quddiem Kastilja quddiem l-uffiċċju tal-Prim Ministru. Mit-siġġu li kien jirrappreżenta 100 persuna. Is-siġġu vojt madwar il-mejda tal-kċina, il-pultruna vojta quddiem it-televiżjoni, il-post vojt fuq il-bank tal-Knisja. Inna madwar 10 xhur kuljum nistennew in-numri. Għax uħud, in-numri huma biss kurzita. Narawhom, forsi nikkommentaw fuqhom fuq Facebook. Imbagħad inkomplu bil-ħajja tagħna ta' kuljum. Imma in-numri ma jkellux ħaġa li ma titkejjilx. Il-ħajja. Imqar ta' persuna waħda. Aħseb wara ta' 238 persuna. 238 familja. 233 persuna li jiġu deskritti fil-bulettini tal-awtoritajiet tas-saħħa li mietu bil-COVID-19 għax kellhom kundizzjonijiet ulterjuri, underlying conditions, jew mietu waqt li kienu pożittivi bil-COVID. Hekk jgħidulna. Jew inkella nitfawhom forsi aħna stess f'kategorija unsejħulhom anzjani. Għexu biżejjed, għamlu żmienhom, allura ma jimpurtax li mietu. Unserħu rasna li aħna immun, għax forsi l-aħna anzjani u laqas għandna underlying conditions. Imma ninsew li ngħixu magħhom dawn in-nies, inħobbuhom u jiġu minna. 238. Imma n-numri ma jitkellmux fuq il-persuni. In-numri ma jgħidulekx fuq dak l-alliem irtirat li wara li għallem ġenerazzjonijiet ta' tfal għal 42 sena xorta komplajati l-kontribut tiegħu fil-komunità bħala kunsillier fil-lokal tiegħu fejn kien jgħix. In-numri ma jgħidulekx fuq dik il-mara ferriħija li lena tagħha tilbes eleganti u tilbes dak il-lipstick aħmar li tant kien joġobha biex tiltaqa' mal-ħbieb biex taqta' ftit mis-solitudni tagħha. In-numri ma jgħidulekx dwar it-tabib tal-familja li ħadem bla qiegħda fil-komunità għal snin twal, li kien maħbub minn kulħadd għax kien jisma' u jgħin il-pazjenti u l-familja tagħhom above and beyond the call of duty. In-numri ma jgħidulekx fuq dak ir-raġel li kien iħobb il-presepi, li kien iħobb jivvjaġġar, juhu ritratti, jew dak ir-raġel ferriħi li kont naf jien, li kuljum xemx u xita kien imur jom juhu dik l-għawma ta' sija. Li kien sodisfatt li ħaħsib l-lom u missieru samewtu kien jgħid li issa forsi nibda ngħix. Imma ħadu l-virus minn flok. U minn hawn insellimlek ħabib. In-numri ma jgħidulekx dwar 4 qassisin li taw ħajjithom għan-nies fil-parroċċi tagħhom f'Malta u barra minn Malta, fid-dar tal-Providenza, li l-familji li gwidaw fil-Ministeru tagħhom għal aktar minn 40 sena kull wieħed. In-numri ma jkellmux dwar dik il-mara ta' 96 sena nanna u buznanna li għexet fi żmien il-gwerra u kienet tgħid li dan il-virus huwa għar mill-gwerra għax fil-COVID ma kellix il-komfort tal-familja. Għexet fil-biża
sakemm ħadha l-virus u mietet waħda. Ħadd ma żamm l-idea jal-karba tal-familja tagħha u ta' ħafna familji. Għax dan il-virus kattif, iktar ma jkollu bżonn il-komfort u l-wens ta' familjari, iktar ibedek minnhom. Tisma' stejjer jaqsmulek qalbek, pereżempju wieħed minn dawn il-vitmi inwerwer konfuż, bat messaġġ li n-neputija fil-ħamsa ta' filgħodu jgħidilha ma naf x'inhu jiġri. Ftit wara miet, waħdu. Allura in-numri ma jkellmux dwar id-dieqa u niket tal-familja ta' kull wieħed waħda minn dawn il-238 persuna li għaddew mill-martirju jafu lill-Ażiż missierhom, l-Ażiża omhom, l-Ażiż nannu, l-Ażiża nanna, l-Ażiż żewġhom, l-Ażiża martom, l-Ażiż membru ta' komunità, qed jieħdu l-aħħar nifsijiet fuq dil-art mingħajr il-komfort tal-Ażiż tagħhom. Imwerwrin u konfużi waħedhom 283 persuna. Dawn in-numri ma jitkellmux dwar il-frontliners u x'inhu xogħolhom li ilhom jissiltu ma' dan il-virus għal xhur sħaħ bilkemm jaraw lil tad-dar u jekk imorru meta jmorru joqogħdu l-bogħod minnhom għax dan il-virus kattif. Iktar ma jkollok bżonn il-komfort u l-wens tal-familjari iktar ibedek minnhom. Dawn in-numri li nisimgħu kuljum ma jitkellmux dwar l-iżolament tal-marit, ta' min qed iħossibu tal-familjari. Dawn in-numri ma jitkellmux dwar l-iżolament ta' min hu maqful id-dar għal xhur sħaħ waħdu. Dwar l-iżolament tal-anzjani fi djar residenzjali neqsim il-kumpanija u t-tannija tal-familjari. Pajjiżna mhux qed jitħalla jibki il-mejtin tiegħu. Anki għaliex minħabba n-natura tal-marda, il-funerali jsiru bl-għaġla, bil-ħeffa, biftit nies. Ir-ritwal li s-soltu jagħti komfort, ir-ritwal li jġibna fl-imkien f-solidarjetà, sar wieħed li kważi jbeżża. Li biedna iktar minn xurxin, għax dan il-virus kattif. Isem ta' dawn ħutna, vittmi ta' gwerra li ma tidirx, gwerra li għada ma ntrebħitx, m'għandhomx isimhom imnaqqas fuq xi monument. Isimhom mhux se jinqara f'xi ritwal ta' ġieħ, l-ebda bandiera mhux ser tittajjar mezz'asta. Għax il-mantra tal-normalità saret il-loppju li tnessi biex tal-jena. Imma aħna mhux se ninsew, għax ħafna minn dawn il-vitmi ma kellhomx imutu. Aħna mhux se ninsew, għax laqal dawn in-nies kollha mhux business as usual, laqas m'għandu jkun għalina l-koll. Forsi għal ħafna dan il-virus għadu ma missomx għal issa, imma dan ma jfissirx li m'għandniex importanti mid-batija ta' nies li ma nafux. Kif tista' tkejjel ħajja b'numri? Ma tistax. Imma il-ħajja tagħna titkejjel b'kemm importanti minn ħadd ieħor, minkemm tibżgħa għal ħadd ieħor u tosserva l-miżuri, minkemm tonora l-memorja ta' min m'għadux magħna. Dan hu li għamilna nies. Li għamilna poplu. Għalhekk minn qalbna nerġgħu nagħtu l-familjari tal-vittmi tal-COVID-19 il-kondoljonzi tagħna għat-telfa tal-eżistakom u nwedukom li mhux se ninsewhom. Grazzi.